Insemmilkom eżisti l-katakezi tagħna illum sittlu daqsxejn dwar riflessjoni fuq il-Vanġelu u l-qawwa tiegħu fil-ħajja tagħna. Mhux biss il-qawwa tiegħu fil-ħajja personali, però l-qawwa tiegħu anke fil-ħajja tagħna bħala soċjetà, bħala poplu. Nix nibdak billi nirrifletti dwar il-persuna ta' San Franġisk t'Assisi. San Franġisk t'Assisi fil-ħajja tiegħu meta ġie biex jikteb ir-regola għal patrijiet minuri, għal fraternità, għal komunità, għal moviment Franġiskan li huwa waqqaf fid-diversi friji tiegħu, kemm dak li ngħidulu l-ewwel ordni, jiġifieri l-patrijiet, it-tieni ordni, jiġifieri s-Solijiet Klarissi, u t-tielet ordni Franġiskan magħmul mill-lajċi irdu jgħixu il-Vanġelu fuq il-passi ta' San Franġisk. Meta l dawn it-tliet familji Franġisku ġie biex jipproponilhom stil ta' ħajja, Franġisku bis-sempliċità kollha nistgħu ngħidu tlieta li huma jipproponilhom dan illi ir-regola u l-ħajja tagħhom tkun li jħarsu l-Evanġelju mqaddes ta' Sidna Ġesu Kristu. Franġisku il-proposta tiegħu għall-Knisja ta' żmienu, il-proposta tiegħu għas-soċjetà ta' żmienu kienet il-ħarsien tal-Vanġelu. Tinsewx il-Ġesu minn fuq is-salib ta' San Damjan il-Franġisku kien kelmu għallu Franġisku mur sewwi l-Knisja tiegħi li kif tara qed tiġġarraf. Kif kellu jsewwiha Franġisku l-Knisja? Ma kellux isewwiha billi jagħmel xi konċilju, ċertament kien għandu kif kienet isir wieħed fil-Knisja wkoll dak iż-żmien, u kien strumentali ħafna l-konċilju dak iż-żmien anke l-Papa dak iż-żmien għat-tiġdid tal-Knisja. Imma sejħa partikolari ta' Franġisku kienet li huwa jgħix il-Vanġelu fil-prattika. Hemm frażi f'dik li hija l-Kostituzzjoni tat-tielet ordni Franġiskan, l-ordni Franġiskan sekolari, dak li komunement aħna nsejħulhom it-terzjarji, fejn tgħid illi jridu jgħaddu mill-Vanġelu għall-ħajja u mill-ħajja għall-Vanġelu. Hija propju din il-karizma ta' San Franġisk illi waslet il-Vanġelu ma jibqax kelma imma l-Vanġelu jsir stil ta' ħajja. Il-Vanġelu jsir mod kif wieħed jgħix. Il-Vanġelu jsir mentalità ġdida fil-bniedem ta' kif jirraġuna, ta' kif iħares lejn id-dinja, ta' kif jevalwa s-sitwazzjonijiet tiegħu, tad-deċiżjonijiet li jieħu, tal-azzjonijiet li huwa jwettaq. Ekk il-Vanġelu biex ngħidu hekk jidħol kif jidħol fl-ilma fil-ħamrija illi jippermja kompletament l-eżistenza kollha tal-ħamrija. Ekk il-Vanġelu għamel fil-ħajja ta' Franġisku daħal fil-ħajja tiegħu kollha u permezz ta' Franġisku dak li ġara anke fis-soċjetà fi żmienu. Illi l-Vanġelu daħal f'kull qasam tal-ħajja ta' dak iż-żmien. Illum il-ġurnata żestija aħna qegħdin ngħixu f'sitwazzjoni kulturali, mod partikolari qed nirreferi għal kontinent Ewropew illi aħna parti minnu. Fejn xi darba l-Vanġelu iva kien daħal fl-Ewropa u kien iva nfiltra l-aspetti tal-ħajja tas-soċjetà bil-valuri kollha illi l-Vanġelu iġib miegħu. Il-Vanġelu daħal fl-Ewropa eżistijej permezz ta' San Pawl. Insibu fl-Atti tal-Apostli illi Pawlu xandar il-Vanġelu kienu li daħal il-Vanġelu fl-Ewropa u interessanti li daħal permezz bħanejdu hekk l-ewwel waħda li laqatu ċerta Lidja li kienet mara li qed tgħix ħajja intensa ta' talb u taċċetta l-Vanġelu, taċċetta l-Kristu. Kien permezz ta' moviment allura ta' talb li l-Vanġelu jidħol fl-Ewropa imsieħeb mal-predikazzjoni. Hija talb u l-predikazzjoni tal-Vanġelu illi bekk l-Ewropa tibda tilqa il-Kristu. Anka f'movimenti kbar ta' tiġdid fl-Ewropa bil-qawwa evanġelika, bħalma kien pereżempju il-monastiċiżmu f'San Benedittu, għandek l-element qawwi ta' talb li permezz tiegħu qed jidħol il-Vanġelu anka fil-ħajja ta' komunità benedittina li mbagħad bis-soċjetà li n-nies inbnew madwar il-monasteru, allura mbagħad kellek il-valuri tal-Vanġelu qed jixterdu qalb in-nies. Meta s-soċjetà tbidlet u ma kienitx aktar qed iddur madwar il-monasteru, imma bdew jibnew l-ibliet, allura kellek bżonn anke stil ta' ħajja konsagrata ġdida u bekk huma anke San Franġisku l-Franġiskaniżmu illi jieħdu issa huma l-Vanġelu fil-belt, mhux tant in-nies iduru madwar
il-monasteru, imma propju huma n-nies konsagrati l-Alla jridu jieħdlu fil-belt huma u jġibu l-Vanġelu hemmhekk fil-qalba tal-belt, dak li jagħmel San Franġisk tas-Sisi. Illum il-ġurnata tiegħi, is-sitwazzjoni qegħdin ngħixu fiha hija waħda ħafna komplessa. Għaliex? Għaliex wara 2000 sena ta' Kristjaneżmu anka fl-Ewropa, l-Ewropa irċiviet bażi evanġelika qawwija, valuri tal-Vanġelu illi wieħed seta' jgħixhom b'relazzjoni kbira mal-Mulej Ġesu, f'dik li hija l-ħajja sagramentali, f'dik li hija l-ħajja tat-talb, f'dik hija l-laqda mal-Knisja. Illum ċerti valuri għadhom hemm oħrajn marru, però il-konnessjoni tagħhom ma' Ġesu litteralment jew marret diġà jew qed tmur. U allura biex ngħidu hekk qed ikollna Vanġelu sekularizzat, Vanġelu mingħajr Kristu. X'qed nifhem ngħid? Ħantikom eżempju. Il-valur tas-solidarjetà, il-valur tal-għaqda, anka li wieħed huwa wieħed mill-kolonni, mill-pilastri ta' dik li anka pereżempju l-Unjoni Ewropea. Dan il-valur ġie meħud propju mill-eruq tiegħu insara. Ġie meħud minn ispirazzjonijiet ta' politiċi illi kienu motivati mill-Evanġelu, kienu motivati minn ispirazzjoni nisranija. Allura dik l-għaqda, dik is-solidarjetà li l-Evanġelu jitkellem minnha, pruvaw illi jitraduċuha anka fi stil ta' ħajja f'dik li hija l-ħajja tal-komunità, f'dik li hija l-ħajja politika, f'dik li ħajja soċjali. Però kien hemm il-qawwa illi wieħed seta' jgħixha f'relazzjoni magħha. Illum il-ġurnata l-valur tas-solidarjetà għadna riduh. Però niżżajnieh mill-qawwa tal-Vanġelu, niżżajnieh mill-qawwa ta' Kristu u sar valur sempliċement fih innifsu. Il-problema hija din. Il-solidarjetà hija valur sabiħ kemm tridu. L-solidarjetà kollha kemm aħna nixtieqha fil-ħajja tagħna. Però ma nistgħux ngħixu s-solidarjetà fil-verità meta fil-qalb tagħna hemm midnub illi jifridna minn xulxin. U dik hija verità. Nemmnu jew ma nemmnux, hekk is-sitwazzjoni. F'qalbek hemm dnub li jbedek minn ħaddieħor. Trid kemm trid tkun maqut ma' ħaddieħor, f'qalbek hemm il-firda minn ħaddieħor. U propju l-qawwa tal-Vanġelu, l-persuna ta' Ġesu, hija li jgħinna joħroġna minn dan id-dnub, jilleberana ħalli bekk inkunu nistgħu ngħixu verament faqda ta' solidarjetà bejnietna. Allura llum ngħixu f'paradossu f'ironija. Irridu nġibu laqda ta' bejnietna meta m'hemmx għaqda fina nfusna. U l-bniedem illi jwarrab il-Kristu l-barra u jipprova jgħix ċerti valuri tiegħu, mhux se jirnexxielu jagħmilha din. U l-bniedem se jinqabad fin-nażba u fil-gaġġa tiegħu innifsu. Għaliex il-bniedem ma jistax jillibera lilu nnifsu, il-bniedem ma jistax jisalva lilu nnifsu, il-bniedem ma jistax jeħles lilu nnifsu mid-dnub. U allura l-paradoss li qed ngħixu fih qegħdin xi drabi qegħdin inwasslu valuri li huma sbieħ fih dan il-komunità tal-kontinent tal-Ewropa, però l-qawwa biex ngħixuhom maħniex insibuha. U allura kif nistgħu ngħixu faqda vera, f'paċi vera, meta jkollna l-inġustizzi, meta jkollna dnub fil-ħajja tagħna? Kif nistgħu ngħixu f'din laqda vera meta aħna maħniex naħkmu dak li hu hemm ġewwa fina u ngħixu anke ħajja morali tajba, ngħixu stil ta' ħajja li jkun jaqbel mal-valuri li aħna nixtiequ nippromovu fis-soċjetà. Mela dak għedna li hemm valuri li kienu moħudin anke minn ispirazzjoni nisranija, però ġew imneżżajn mill-Vanġelu mill-persuna ta' Ġesu. Però kien hemm valuri wkoll li għenu biex jibnu anke l-kontinent tal-Ewropa, li daw il-valuri nistgħu ngħidu li tbidlu, spiċċaw, uża li ma kelma li trid għax hija diskutibbli jekk il-valuri jispiċċawx u l-valuri jinbidlux. Però l-fatt huwa li ċerti valuri m'għadhomx hemm jew kważi mhux hemmhekk. Pereżempju, il-valur tad-dinjità tal-bniedem li huwa estremament importanti jeżisti aħna. Ħaġa li qed tonqos ħafna fi żminijietna anke fil-kontinent tagħna Ewropew. Aħna l-insara rridu nwasslu issir mill-ġdid il-qawwa tal-Vanġelu li jurina li l-bniedem għandu dinjità fih innifsu għax huwa maħluq fi ġbieħa ta' Alla. Imma din id-dinjità tal-bniedem hija kkalpestata b'tant modi. Pereżempju l-mod kif aħna nittrattaw persuni fil-ġuf tagħhom.
ma nemnux li tarbija fil-ġuf għandha dinjità, sa nirridu noqtluha u forsi nippruvaw nagħmlu pressjoni u nimponu anke fuq pajjiżi il-ftit li għatfadal. Malta bażikament post ieħor fejn l-abort għadu ma daħalx, ikun hemm il-pressjoni il-Komunità Ewropea jew forsi anke dik internazzjonali xi drabi sabiex dan jiddaħħal. U allura iva dan il-valur tad-dinjità tal-bniedem jitkisser permezz tal-abort. Il-dussija tal-ħajja li huwa valur ieħor li joħroġ mill-ħajja tal-Vanġelu mill-kelma ta' Alla li l-ħajja ġejja minn Alla qaddisa l-bniedem m'għandux dritt fuq il-ħajja laqqas tiegħu nnifsu. Allura nsibu però leġiżlazzjonijiet li qegħdin jippruvaw joqorbu sabiex anke jillegalizzaw l-awtinasja wara li ġie aċċettat l-abort uħud jippruvaw jippromovu biex l-awtinasja l-bniedem illi jaħseb li għandu dritt fuq ħajtu u jrid joqtol lilu nnifsu biex ma jbatix jew imud b'dinjità kif uħud jħobbu jgħidu.